L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien meta Sawl wasal Ġerusalemm beda jfittex li jissieħeb mad-dixxipli. Imma l-koll kienu jibżgħu minnu, għax ma kinux emnu li tassew ikkonverta. Imbagħad Barnaba qabdu u ħadu miegħu għand l-Apostli. U qalilhom kif Sawl kien ra lill-mulej fit-triq u semgħu jkellmu. U kif Damasku kien tkellem b'wiċċu minn quddiem fl-isem ta' Ġesù. Għalhekk Sawl baqa' magħhom, dieħel u ħiret Ġerusalemm u kien jitkellem bil-miftuħ f'isem il-mulej. Kien jitħaddet mal-lud Griegi u jiddiskuti magħhom. Iżduma kienu jfittxu li joqtluh. Meta l-aħwa saru jafu b'dan, niżluh lejn Ċesarija u batuh tarsu. Il-Knisja kienet fis-Slim fil-Ludija u l-Galilija u s-Samarija kollha. Kienet dejjem tikber u timxi l quddiem bil-biża tal-mulej u tiżdied fil-att bl-għajnuna tal-Ispirtu Santu. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej, natik it-tifħir tiegħi f'ġema kbira. Irrott il-wedjiet tiegħi quddiem dawk li jibżgħu minnu. Jieklu l-fqajrin u jiġbgħu, ifaħru l-mulej dawk li jfittxuh. Ħatejx qalbhom għal dejjem. Mulej, natik it-tifħir tiegħi f'ġema kbira. Jiftakru t-truf kollha tal-art u jerġgħu lura lejn il-mulej. U quddiemu jinxteħtu r-razzetz kollha tal-ġnus. Lilu jqimu l-bnedmin li jmutu. Quddiemu jmil kull min nieżel ġo t-trab. U għalih tgħix ruħi. Mulej, nagħtik it-tifħir tiegħi f'ġema kbira. Lilu jaqdi n-nisel tiegħi. Ixandru l-sidi l-nisel li għat jiġi. Ixandru l-ġustizja tiegħu l-poplu li għat jitwielet. Dan għamlu l-mulej. Mulej, nagħtik it-tifħir tiegħi f'ġema kbira. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Uliedi, ma nħobbux bil-kliem u t-paċbiċ, imma bl-emil u bis-sewa. Min dan naslu li narfu li aħna fil-verità, u quddiem Alla inserħu l-kuxjenza tagħna jekk il-kuxjenza iċ-ċanfarna, għax Alla huwa aqwa mill-kuxjenza tagħna u jaf kollox. Eżis, jekk il-kuxjenza tagħna ma ċanfarniex, aħna qalbna qawwija quddiem Alla. U kull ma nitolbu naqilogħu minn għandu, għax qegħdin inżommu l-kmandamenti tiegħu u nagħmlu dak li jogħġob lilu. Dan hu l-kmandament tiegħu li nemnu fl-isem ta' Ibnu Ġesu Kristu u nħobbu l-xurxin kif wissiena hu. Min iżomm il-kmandamenti tiegħu jammar f'Alla u Alla fih. B'hekk narfu li hu jammar fina. Bl-ispirtu li hu tagħna. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesù qal lid-dixxipli tiegħu: jiena d-dilja vera u missier il-bidwi. Kull fera fija li ma tagħmilx frott jaqtaħħa. U kull waħda li tagħmel il-frott jiżbora u jinnaddafa biex tagħmel frott aktar. Intom ġandaf minħabba l-kelma li għattilkom. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom. Kif il-fera ma tistax tagħmel frott minn nfisha jekk ma tibqax fid-dilja, hekk anqas intom jekk ma tibqgħux fija. Jiena d-dilja. Intom il-frijej. Min jibqa' fija u jiena fih,
dan jagħmel ħafna frott. Għax mingħajr ma tistgħu tagħmlu xejn. Jekk wieħed ma jibqax fija, jintrema barra bħal fera u jinxef. Imbagħad, friej bħal dawn jiġbruhom u jxaħtuhom fin-nar u jinħarqu. Jekk tibqgħu fija u kliemi jibqa' fikom, itolbu kull ma tridu u jiena tagħlkom. Din il-glorja ta' Missieri li jintom tagħmlu ħafna frott u tkunu disċipli tiegħi. Il-kelma tal-mulejn.